Il-proposta li studenti apprentisti jitħallsu minn tal-inqas il-paga minima ġabet reazzjoni pożittiva fl-MCAST fejn huma ħafna l-istudenti li jkollhom l-apprentistat bħala parti mill-kors tagħhom. Fil-fatt, figuri uffiċjali juru li dis-sena hemm 1069 student apprentist. Silvio De Bono, il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST, irrimarka kif il-proposta mħabbra mill-Prim Ministru Joseph Muscat se twassal biex l-edukazzjoni vokazzjonali verament tingħaqad mal-industrija. Dina wkoll sa tkompli tistimila. Mingħajr ma qed toħloq pressure żejda fuq l-industrija. Jiġifieri għax il-gvern hemmhekk jkun qed jagħti l-għajnuna tiegħu wkoll. U allura hija xi ħaġa fl-opinjoni tagħna inkredibbli tajba ħafna li sa tkompli issaħħilna idejna fil-mixja tagħna biex l-edukazzjoni vokazzjonali tingħaqad verament mal-industrija. Biex inti tkun suċċess dal-oqsma ma tistax l-edukazzjoni vokazzjonali tifrida toftoma minn dak li qed isir fl-industrija. Imma huwa kritiku, huwa meħtieġ, huwa imperattiv, essenzjali illi kemm l-industrija u l-edukazzjoni vokazzjonali jaħdmu iżjed jitfid. Fil-fatt, il-proposta mħabbra tnejn tgħid ukoll il-kumpaniji li joffru l-apprentistat se jkunu mejjuna billi l-ispiża relatata tkun tista' titnaqqas għal fini ta' taxxa. De Bono nnota wkoll li ftit ta' xurilu diġà ttieħdet inizjattiva mill-Gvern biex l-apprentistat ma jintilifx fix-xhur tas-sajf. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni madwar żewġ tisju filu kien ħabbar skema li waqt li l-istudenti ma jkunux qegħdin l-MCAST allura ma jkunux qegħdin jieħdu l-istipendju, però waqt li kienu qegħdin fl-apprentistat, il-Gvern xorta tom l-istipendju, żidilhom l-istipendju biex bekk assigura illi dawk l-istudenti li fis-sajf forsi kienu jażlu li ma jaqpawx fl-apprentistat u jmorru jsibu part-time ieħor, dina skoraġġejnihom milli jagħmlu lila biex jaqpaw jitalmu fl-apprentistat. Kienet skema ta' suċċess tantu hekk illum in-numri f'dal-uffiċċju tal-apprentistat tagħna qed ikompli jikber. Fl-2016 l-MCAST kellu 51 programm mibnija fuq l-apprentistat, numru li qed jikber kull sena. Dan fil-waqt li iktar minn 1000 kumpanija tinsab f'kuntatt kontinwu mal-MCAST b'viċin is-600 minnhom għaddejja ħidma magħhom. De Bono spjega li grazzi għall proposta l-ġdida qed jitwassal messaġġ tajjeb lill-istudenti u lil min ħaddimhom.